tkompli tispikka n-negattività ta' Simon Busuttil u Roberta Metsola li qed jaħdmu biex jagħmlu ħsara lil Malta. Dan għaliex il-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista Roberta Metsola kienet involuta fil-kitba ta' riżoluzzjoni kontra Malta u li se titressaq fil-Parlament Ewropew din il-ġimgħa. Dan minkejja li hemm pajjiżi oħra li għandhom programmi simili għal dak ta' ċittadinanza u li mhux qed jissemmew fir-riżoluzzjoni. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat li Metsola flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil iridu jagħmlu ħsara lil Malta. Tantu hekk li fil-waqt li l-istess riżoluzzjoni kienet se semmi li hemm pajjiżi oħra li għandhom programmi ta' ċittadinanza simili, il-Partit Nazzjonalista se jinsisti li jirreferi biss għal Malta. Il-Gazzetta Kulħadd irrapporta sorsi li tkellmu magħha u li qalu li meta l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kien membru tal-Parlament Ewropew taħt Gvern Nazzjonalista, kien ta' spiss ikellem membri parlamentari Ewropej Laburisti biex Malta ma tissemmix f'riżoluzzjoni. Issa li Simon Busuttil huwa kap tal-Oppożizzjoni qed jagħmel bil-maqlub ta' dak li qal. Intant ir-riżoluzzjoni tammetti li ma torbot lill-ebda pajjiż u li ċ-ċittadinanza hija kompetenza tal-Istat membru. U għalhekk li l-grupp tas-Soċjalisti flimkien mal-membri parlamentari Ewropej Laburisti qed jaħdmu b'mod attiv biex titneħħa referenza għal Malta. Għaldaqstant kif stqar fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat il-ħadd filgħodu, il-kwistjoni taċ-ċittadinanza hija qasam kompitu tal-Gvern Malti. Qalet kitbet għax din mhux sewwa li dan il-programm ħajkun miftuħ għas-senjuri. Biss. Mbagħad il-kap tagħha u Malta jiġi jgħid li tittolli l-prezz. Mela sewwa, jgħidlu li miftuħ għas-senjuri biss. U hawn Malta jgħidulna trid tolli l-prezz. Ma jafux x'inhuma jagħmlu.